Żwiemel, naċ, mos, tates, asafar u fnik huma fost l-annimali li se jservu ta' terapija mal-anzjani f'San Vincenz de Paul. Frazzett Lena, li ġie inawgurat b'investiment ta' 700,000 euro. It-terapija bl-annimali ilha parti mill-kura ta' residenti f'San Vincenz de Paul. Iżda biex din l-inizjattiva tissaħħaħ ġiet trasformata żona li qabel ma kellha l-ebda użu frazzett li joffri ambjent siguru u tawens għal dawk li jużawha. Barra minn hekk, ir-razzett joffri wkoll żona tal-logħba tfal sabiex joħloq ambjent fejn il-familji jistgħu jaqattaw ħin ta' kwalità flimkien mal-anzjani tagħhom, kif spjega s-segretarju parlamentari Malcolm Paula Ġużgalja. Srajna li bħala faċilità li aħna dejjem naraw li tkun qiegħda minn tal-ewwel jekk mhux fuq qudiemnet fejn tidħol faċilità u kura lill-anzjani, dan il-post għandu jkun qiegħed hawnhekk naħseb bix-xieraq li biex jista' jitgawda kemm l-anzjani manka l-anzjani residenti manka minn anzjani oħrajn li jkun jistgħu jiġu hawnhekk. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Ġewettina Bela qal l-istudji jurew li meta wieħed imelles janna jew juri ġesti ta' affezzjoni u mħabba lil annimali ikun qiegħed jikkalma u jirrilassa. Għalli t-terapija tista' tgħin ukoll persuni li għandhom il-kundizzjoni tad-dimensja sabiex ikunu iżjed kapaċi jikkomunikaw. Matul dan il-proġett sar ukoll titjib fil-Cat Cafe li jinsab bis-Swit ir-Razzett.